organizzajna sensiela ta' workshops li fihom laqajna edukaturi, employers u anka policy makers biex kemm jista' jkun flimkien insibu triq il quddiem dak li għandu x'aqsam mal-career guidance. Ovvjament fokus partikolari fuq il-karriri tal-futur. Dawn huma inizjattivi li għandhom għan wieħed dak li irresqu quddiem diversi setturi tal-soċjetà tagħna sabiex jaħdmu id fit u jagħtu l-opportunitajiet lill-istudenti tagħna, lill-ħaddiema tagħna u lill-pubbliku ġenerali f'dak li għandu x'jaqsam bħala ħiliet.